EU High Level Group of Experts on Literacy. Dan huwa it-titlu ta' rapport Ewropew dwar l-illitterizmu fis-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Skont dan ir-rapport, Malta tikklassifika fil-25 post persentaġġ ta' 36% taż-żgħażagħ illi huma illitterati. Waqt konferenza tal-ahbarijiet li matula ġie ppreżentat dan ir-rapport, il-Kelliem Ewlieni Laburista l-Edukazzjoni Evarist Bartolo spjega kif hemm 3 tipi tal-illitterizmu. Il-litterizmu bażiku jiġifieri persuna ma tkunx taf tikteb jew taqra, il-litterizmu funzjonali meta persuna ma tkunx taf tuża l-ħiliet tal-kitba u l-qari tagħha, u l-litterizmu ta' livell ogħla jiġifieri ma tkunx taf tuża l-ħiliet biex taħseb u tipproduċi. Bartolo spjega li l-problema ta' Malta hija bl-illitterizmu funzjonali. Għalhekk Gvern Gdid iwaqqaf Literacy Unit biex joħroġ bi strategija li tindirizza l-illitterizmu f'pajjiżna. Ir-rapport ma jsemmix biss x'inhi l-problema fid-diversi pajjiżi, imma jagħti rakkomandazzjonijiet ta' x'għandu jsir fl-iskejjel u x'għandu jsir fis-soċjetà u x'għandu jsir fuq livell nazzjonali mill-gvernijiet, mill-imprendituri, mill-għaqdiet soċjali, mill-unions. Il-pajjiż kollu kemm hu x'għandu jagħmel nazzjonalment biex ikollna aktar żgħażagħ li jirnexxu. Appella biex dan ir-rapport jitpoġġa fuq net tal-Aġenda Nazzjonali bil-għan li pajjiżna jindirizza din l-isfida. Ir-rapport ħejja minn grupp ta' esperti fosthom il-professur tal-Università ta' Sheffield Craig Brooks li kien ġie f'pajjiżna snin ilu biex jaħdem fuq studju dwar l-illitterizmu. L-unika żewġ pajjiżi li għandhom persentaġġ ogħla ta' żgħażagħ illitterati minn Malta huma r-Rumanija u l-Bulgarija.